الكمبانية المالتية بيت ايت لايلا في الشانة تل جيمينغ 5 إنعدت استراتيجية مع انترالوت لإيلة في الأسم تل جيمينغ 28 سنة واندى في 57 بايز فوستون في Alleanza li setejn biex il-prodott malti li hol bit ejt ikun prezenti fil-pajizi fejn tu opera intralot. Pass importanti li biex intlaħa il-kumpanija kella tele bosta sfidi kif spiega l-kap ezekuttif tal-kumpanija Angelo Dalli. Bdejna minn kamra zera u bdejna natti rawnis uħra jihad mumana. Dijem tibda tara l-idejat, tara u kol kumpanija xiridu, jessum il-klienti happy, taraw kol li dejjem t-prova klient klient dejjem it-kabbar il-biznis. Dejjem ikon hemm nies li jippruvaw iwaqfuk li ikollok klejm tiegħek. Ma matul iż-żmien dejjem kellna strateġija li fil-bidu net konna saqsejna madwar 50 kumpanija fuq il-prodott tagħna xi jridu. Konna dejjem ifokati fuq il-fixin tagħna kienet il-kapacita u l kreattività ta' bit-8 li ġibdet l-attenzjoni tal-kumpanija internazjonali Intralot. Il-kap ezekutif ta' Intralot, Kerastari Antonios, stqal li li l-ħdax il-sena minn kemilom jahdmu f'pajizna pajizna waslu biex jifmu soċ jaff suq Malti, jemmen li dak li bit-8 sejkun użat fuq livell internazjonali. Fil-fat, il-prodot ta' bit-8 diġajt ikun implementat fil-Filippini fejn intralot għanda prezenza. Antonio Sosna li dak li intralot bnit f-pajizna et iservi ta' model biex l stess kumpanija t imraħ. Malta for us is a cornerstone in, in our strategy, in our, in our uh, business plan. We have a full-fledged operation here. We have a lot of people and we are testing most of our innovation also in this market. So you know, I think Malta is the right environment in this kind of industry. Għal dan l-avveniment attenda l-Prim Ministru Joseph Muscat, għabbel il ħolma ma tanġelo dalli u l-sfid li ra, ma zmin meta u tkellem għallu għal darba li rrit Malta lahjar fl-Europa. Hidma li ħafna kritikaw sa kem bidit t-twemmen u għedkun im